Il-libsa ta' Ġajel. Kitba ta' Marizabel Ebejjer. Lisa ħabbiet il-libsa illi l-aktar togħġob lill-oħta Ġajel. Dan għamlitu meta kienet qed tilgħab fil-kamra tagħhom. Tajt fejn? Tista' tgħin lil Ġajel tfittex il-libsa jekk jogħġbok? Grazzi, mela ejja ħanibdew infittxuha flimkien. Forsi wara l-purtiera? Le, mhux hawn. Forsi taħt l-imħadda? Le, mhux hawn. Mela forsi taħt is-sodda? Le, mhux hawn. Forsi wara l-cushions tas-siġġu ejja ħanaraw. Le, laqqas mhux hawn. Forsi fil-kaxxa tal-ġugarelli? Lanqas? Mela fejn għad fadlilna nfittxu? Forsi taħt il-cushion tal-pultruna? Ejwa hawn! Grazzi tfal! Jej! Grazzi li għent lil Ġajel tfittex il-libsa. Ġajel kuntenta li sibtu il-libsa. Ġriet libsitha. Saħħa tfal!